spiritwali jirrifletti il-missier tas-sema. Din hija kollha għalik, Pastor. Ħatejduli għal xiex. Aħna hawnhekk il-missier tagħna huwa il-missier tas-sema. Ovvjament, batilna Ġesu Kristu. Però mbagħad kif bdiet tajt Pastor Mariella, aħna hawnhekk għandna l-raj tagħna li huwa l-pastor tagħna. U l-pastor tagħna mhux ġast il-pastor jew tgħid għax għandu t-titlu tiegħu pastor, imma huwa l-missier spiritwali. U ħatgħidli xi jfisser għalik il-missier spiritwali. Mela meta kont fid-dinja l-għadu ħadli kollox. Ħadli l-familja tiegħi, ħadli kollox. Però l-unika ħaġa li kienet baqali fil-ħajja tiegħi kienet it-tifla tiegħi. Għal min ma jafx il-parents tiegħi huma tnejn il-parents tiegħi huma separati u ma jitkellmux. Però bil-grazzja tal-Alla nagħmel fast forward it-tiġ tiegħi ġew it-tnejn li huma. It-tiġ tagħna ġew it-tnejn li huma. Imma l-għadu prova joħodli missier, il-missier fin-naturali tiegħi, illi nonoraħ u nħobbu, illi xorta għamel minn kollox biex jiqpa' sod hemm kemm għalija u kemm għat-tifla tiegħi. U ovvjament illum il-ġurnata wkoll anke lir-raġel tiegħi għax iħobbu bajnieh magħluqa. Però il-mulej meta ġejt hawnhekk ġejt bħala orfniex, ma kellix daqshekk relazzjoni tajba mal-parents tiegħi. U l-pastor urieni illi hu jista' jkun missieri. U provajt nifhimha bil-mod għax meta tkun fid-dinja qisek tgħid dawn x'inhuma jgħidu. Min wieħed, ġifieri mill-wieħed tad-dinja li bl-affarijiet kollha tad-dinja xorta baqa' hemm għalija, tagħni lill-missier spiritwali, tagħni lill-Pastor Gordon. U ktar il-qoddim tagħni lill-missier Brendan li llum gradwa, llum il-ġurnata gradwa u qiegħed fejn il-mulej. Dik hija testimonjanza oħra kbira illi kif jaħdem il-mulej jekk inti veru tkun tal-Kristu u inti tħalli il-missier spiritwali jirrifletti fik u timxi l-passi tajbin tiegħu. Ġifieri jiena spiċċajt b'4 missirijiet, ġifieri l-għadu bil-Malti baqgħet f'wiċċu di. Għax għandi l-missieri tas-sema, għandi l-missier spiritwali li huwa Pastor Gordon, għandi l-missieri fin-natural u għandi l-missier Brendan. Ġifieri minn wieħed ġejt 4. Tajjeb u għamilt bargain jiena, grazzi mulej. Fin-nies bejn il-missier spiritwali u bejn il-missirijiet fin-natural hemm differenza kbira. U dan nista' narah li meta jiena kont fid-dinja ma kontx nagħti każ la kif qed nitkellem, la kif qed inġib ruħi, kollox happy go lucky. Illum nirrifletti, ovvjament meta qed insemmi il-Pastor Gordon, insemmi il-Pastor Mariella, ġifieri dawk huma l-ġenituri tiegħi. Jiena ħankun meta kien hemm fil-problemi qed tila jien ħaniġi minn quddiem li nixed u ngħidilhom min huma ommi u missieri spiritwali. U niqpa' ngħid quddiem kulħadd, ġifieri ma niddejjaqx. Ġifieri anke fuq quddiem qorti. Immur ngħidilhom min jiena llum il-ġurnata. Id-differenza x'differenza hemm bejn Fabien ta' 13-il sena ilu għal Fabien ta' issa. Ġifieri l-persuna li din taraw hawnhekk hija riflessjoni ta' ommi u missieri fil-Knisja li huma Pastor Mariella u Pastor Gordon. Huma riflessjoni min jiena kif għandi nħares lejn il-ħajja u għalmuni li jiena għandi nħares lejn il-ħajja mhux bidwejjaq imma b'ferħ. Persuna millek il-ħsara itlob għalih. Persuna qed jagħmellek kwalunkwe ħaġa fil-ħajja tiegħek itlob għalih.
Imma meta jiena mbagħad bdejt niġi f'data u nek niġu f'dati meta aħna nagħmlu courses u nitalmu iktar fuq Kristu u nitalmu iktar l-affarijiet, il-pjanijiet ta' Alla. Hemm ħafna vast fiex inti tiftaħ, vera tajjeb illi niġu hawnhekk il-Knisja, ma jkun hemm il-pastor illi jippretka, imma jkollok bżonn tirċievi iżjed u tiftaħ iżjed. Infatti hawnhekk jiena u l-mulej ktibnielek ittra mill-iskrittura stess fejn ħajurik kemm il-mulej jħobbok u kemm dak li inti għamilt għalina, he's very grateful. Għax infatti, mhux nhar is-sibt li għadda ta' qabel, inti kien il-preaching kienet li għandek tkun fuq thankful, li tkun thankful tirringrazzjah. Infatti llum iż-żgħar please mbagħad onorawhom għax ħadmu fuq li ħadmu, għamilna sorpriża kbira fil-kafetterja, ġifieri ħajservukom huma kif hemm miktub ukoll fl-iskrittura illi żgħar iservu lill-kbar għax il-kbar għandhom iktar fuq xiex jitkellmu, iktar fuq xiex ħarsu lejn il-mulej. Tajjeb. Minn daw l-erba' missirijiet biex inkompli fuq din it-testimonjanza tiegħi. Illum il-ġurnata li kieku jiena minix qiegħda fuq dan il-pulptu nippretka l-kelma t'Alla. Jien ma kontx naf jiġifieri meta jgħidulek illi tinżel il-glorja t'Alla u Alla jitkellem minnek. Imma verament meta titla' hawnhekk tibda tħoss dak in-nar, wiċċek ikun irid joħroġ in-nar minnu. U l-Ispirtu t'Alla jkellmek kuljum. Jien kif kont qedtilkom darba tidħol fil-karozza, ngħidlu għax intajtu isem, Spirit. L-Ispirtu Santu għal fatt li narah l-Ispirit bħal dak iż-żiemel li huwa bħala dak l-isteljon u kuraġġuż u hekk, imma dejjem hemm għalija. Challenges kelli f'din il-Knisja ħafna. Imma l-grazzja t'Alla għar-raġel tiegħi ġieli kont jien li kont irrabjata u ma rridx niġi, ġieli kien ir-raġel. Imma dejjem bajna sapport għal xulxin illi aħna xorta rridu nonoraw lill-pastor tagħna. X'inhi s-sitwazzjoni għax dak huwa missierna. Dak huwa missieri u jiena ma nistax meta jiena nkun irrabjata tal-missieri fin-natural ħa niġġieled miegħu fil-verità. Imma meta niġi għall-missieri fl-ispiritwal tajtlix għax imbaxxi rasi kif nisimgħu jgħajjat. Jiġifieri araw id-differenza meta inti qed tħares lejn persuna tad-dinja u meta qed tħares lejn persuna li huwa fl-ispiritwal. Hemm differenza kbira fil-ħajja. U jiena nista' ngħid li fejn qiegħda llum int u dawk kollha li qegħdin madwari tistgħu tagħmluh intom ukoll. Imma meta mbagħad jiġi l-pastor u jafdal il-libnu biex ikun fuq il-pulptu biex jgħinu madwar dak kollu illi hemm bżonn ma nitilquhx. Ma nitilquhx. Jekk jiena rrabjata għall-pastor ħalli ma nsemmi l-ħadd, jekk jiena rrabjata għall-pastor ħanqod hawn noqgħod bin-nervija bil-qogħda fuq is-siġġu, imma mhux nitilqu. Ma nitilquhx il-missierna. U ħanejdilkom għalfejn. Għax jekk aħna nħarsu fuq il-medja kollu, m'hemmx wiċċi jew wiċċ Brendan. M'hemmx wiċċek. M'hemmx wiċċek. Wiċċ il-pastors tagħna hemm. U jiena m'għandix nonora l-ommi u l-missieri fl-ispiritwal illi dejjem huma jkunu fuq quddiem u wiċċi fejnu. Mi kif ħankunu l-backbones tagħhom jiena u inti billi nitilqu mill-Knisja u nibnu knejja soħra u billi noqgħod ngħid tax jiena rrid il-liġi għamel affarijiet. Qed titik il-libertà u inti titmur fil-liġi affarijiet it's up to you. Trid tmur tibni knejja soħra u tgħid ħadd ieħor li huwa pastor. Imma ħana nsaqsikom din id-domanda, min mar jgħid li dawk huma l-pastors tiegħu? Inti lil dak il-persuna tarah bħala missierek spiritwali? Għax jiena
U l-kelma tgħidlek mhux jiena, imma l-kelma tgħidlek illi fejn inti tħawilt, fejn inti ġejt imħawwel, int hemm trid tiqpa'. Mela missierek spiritwali fejnu? Minu? Jekk bdejt minn hawn Pastor Gordon u hu jiqpa'. U naf fiċ-ċert għax kull min reġa' telaq u reġa' ġie lura bħal tal-iben il-ħali laqagħhom bidieħ miftuħa. Il-ħadd qatt ma keċċa. Il-ħadd qatt ma keċċa. U jdum jissapporti l-passer tagħna u jdum jibqa' jara x'għandek bżonn kif qalet Pastor Mariella. Jiena testimonjanza tagħha għal fatt li kont ma' Mikaja u Ġożaja babies, kont babysitter magħhom. Għaddej il-ħin kollu kontinu fuq il-mobile laqqas kien jieqaf. Qas kien jieqaf il-mobile. Ħin ta' mistrieħ xorta f'xi ħin kont taraħħa joħroġ. U kontinu baqa' jekk jien għalni hawnhekk 12 sena, Brandon ilu 16 sena, diħela 17. Taqsek ilu jaraħ lill-passer tagħna, għaddej kontinu ma waqafx. Jiena l-ħaqt rajt il-passer hawnhekk milux, laqqas seta' jiftaħ għajnejh ħdejna. U prova jieħu ritratti s-soltu taf kemm hu hekk vanitus biex jieħu ritratti. Bli jagħmilhom le għandi għajnejja magħluqa. Le għandi għajnejja magħluqa, miski ma jistax u ma setax jiftaħhom biex jieħu ritratt. Tant kemm kiena jien. Imma xorta baqa' hawnhekk. U jien ħammur nitradi l-missieri. Mentri hu qed jagħmel l-istess affarijiet illi Kristu għamel meta ġie fid-dinja. U aħna għandna niftakru li meta li Kristu jgħidilna il-missier tas-sema fija u jiena fih. U hekk għamel il-pastor il-missier tas-sema fija u jiena fih. Għax Ġesu qalilna m'hemmx differenza. Intom ħatamlu affarijiet ikbar. U għal-glorja tal-mulej illi Brandon jiftakarhom meta kienu biex ġo kamra żgħira fil-gżira. Kull darba daw is-snin dejjem iktar inkabru, dejjem iktar nikbru, dejjem iktar m'hawnx spazju glorja għall-mulej. U mhux ħajkun hawn iktar spazju. Imma biex ma jkunx hawn iktar spazju, jien u inti rridu nkunu l-backbones ta' missierna u ta' omna. Ta' missierna u ta' omna ġifieri mallum naraw il-pastor ma dejjem ta' nsemmi l-pastor qed insemmi il-Pastor Mariella, dejjem. U għandna nkunu xhieda tagħhom u mhux fuq il-Facebook biss, just bil-kliem. Infatti ngħidilkom il-verità, ninħaraq daqra. Għax ġieli jibdew kulħadd jillitikaw fuq il-Facebook u ġieli meta nikbilhom statement jiena ma jkellimni ħadd. Ngħid is-santa jwali li ma jirrispondux biex inkun iktar ngħidilhom fuq il-mulej. Xejn. Għaliex? Għax trid tkun straightforward. Li hu u l-bniedem ma jiflaħx iktar u hawn ħafna nies madrin u mafġin u jridu l-Kristu. Imma kif iriduh? Għax ħanajdlek Brand, għax ma niflaħx iktar. Min taħt biex ma jurux, għaliex ma nurix. Jiena llum ġejt hawnhekk ukoll b'wiċċi minn quddiem għax ħafna qalu kontra l-pastor, imma inti tafu daqskemm nafu jien. Mela issa llum ġiet turn tiegħi u jiena nista' ngħidilkom min hu vera Pastor Gordon. Huwa pastor huwa missier ta' ġiex tfal ta' mara waħda u eżemplari għax illum il-ġurnata fejn jiena kont isni mhux nisħetta imma nitħaq b'mara sejra tiżżewweġ, illum il-ġurnata żżewweġt jien. Żewweġna hu. Ħares lejna biex inkomplu nħarsu iktar il-qudiem. Dejjem ħares li jiena għandna nkabbru lit-tifla tagħna biex tkun dejjem mill-aħjar, biex tkun iktar tħares il-qudiem. U apparti hekk għandna anke liż-żgħażagħ. Illum il-ġurnata żgħażagħ glorja għall-mulej vera narawhom faqda u joħorġu flimkien u jiftehmu peer pressure għandhom kemm trid. Għax jajjuna, imma tiġix tgħid li noqgħod mingħajrhom ta' nippreferi mija bħalhom milli mingħajr iż-żgħażagħ.
u narawhom milli jekk hemm il-frott u dejjem iktar jikber, allura hemm aħna naraw kif il-pastor tagħna kif iħossu meta jara lilna nikbru. Aħna ngħaddu minn testimonjanzi kuljum, ngħaddu minn diffikultajiet kuljum. Imma l-pastor jiġi hawnhekk u jiftaħ qalbu jgħid għax ġara hekk u ġara hekk. Milux għatlu għamtien għatlu pastor mhux waħdek. Għax din il-ġimgħa għaddejt minn dawn l-aħħar ġimgħat kont għaddejja minn turbolenza. Imma ħassejt il-mulej jgħidli ħatitqu, sit back and relax. U jien għatlu jien relax, għas kem jien nervuża. Għatlu għajja mulej, għalli titkellem xej. U jiena jgħalli naqalsini biex ma nitkellem xej, għax nistonku jibda sejjerek. Imma kelli noqot. Għax once li jiena skiet u ħallejt il-mulej jaħdem, ħadem li jien bqajt inħares lej kulħadd, għas kon naf x'inhu għaddej. U l-pastor kelli ngħidulu dal-kliem, sit back and relax. Għal-fatt li jekk aħna verament ta' Kristu, ħajmexxik u x'għandek tajt, ħajmexxik u x'għandek tikteb, ħajmexxik u x'għandek tajt fuq il-medja, ħajmexxik u fejn trid tmur il-Knisja u fejn ni verament il-Knisja tiegħek. Dan it-titlu verament kien illi l-mulej tajuli għax minn mindu Pastor Mariella qaltilna illi aħna nipritkaw li l-missier spirituali jirrifletti il-missier tas-sema illa li vera hemm bżonn li llum jiġi onorat. Għax is-soltu dejjem jonora lilna u jkun servjent tagħna. Imma mhux illum biss, għanna nkunu onorati liħ, għanna nkunu dejjem, illum edha extra special. Allum, tox tintefax. Allum, le, dik hija testimonjanza personali tiegħi illi meta tħarsu lejja naf li ħaj jirrifletti missieri spiritwali u ommi spiritwali li gwidawni meta fil-bidu ta' tmexxija ommi u missieri ma ridunix niġi hawnhekk. Kienu kontra u niftakar missieri fin-natural kien qalli ċempiltlu l-passer u għetlu jien il-laħwa pa għetlu bis-serjetà. Konna għadna ħażebbuċ. Għalli, insomma, għamilna ġlieda. Terġa xitċempel, jien River of Love kont immur u jien River of Love ħaniqpa mmur. U konna ħażebbuċ u sibt il-pastor, għetlu pastor. Għalli għajdli, għetlu sorry għalli ta' xiex. Għetlu għax misċempillak missieri u għalli no, għalli he was very nice. Għetlu x'nice, pastor. Kien ma ninsiħqat il-klim. Iġifieri biex taraw illi l-pastor għal kemm ġi irrebelaw kontrih ma qalx kontra ħadd. Ma qalx kontra min, ma dawarnix kontra missieri fin-natural. Ma dawarnix kontra ommi fin-natural. Ma jdawrek kontra ħadd. Ġifieri dak li jintqal fil-medja huwa kollu gideb u dan testimonjanza tiegħu ħajja jien. Illum il-ġurnata, kemm ommi u kemm missieri għalkom mhux fl-istess ġurnata ġew hawnhekk u jisimgħuh u jagħtuh ġieħ għal dak kollu illi jagħmel. Anzi, fi Brendan jirrifletti ħafna Pastor Gordon għal fatt illi jimxi skont it-tagħlim, skont kif hemm fl-Iskrittura u nista' ngħidilkom illi missieri fin-natural lil Brendan ngħidilkom illi għami fuq iċempel mhux biex ikellem lili, biex ikellem il-Brendan. Għax jgħidli all right iva ir-raġel hemm li għadu ma ġiex, okej, issa nċempillek iktar tard. Hello. Taf kif?
Imma ma Brandon qabad diskussjoni, jena ta' naqra 4 kelmiet. Ma memx tagħmel, hu paċenzja. U issa llum il-ġurnata ommi, minn flok eżempju isma' fa bax ħan nagħmel hekk u hekk, lilu ċempel. Isma' Brand jimporta jekk nieħu t-tifla la u jimporta jekk nagħmel hekk. I'm like, hello, jiena t-tifla tiegħek ta'. Anyway, kollox il-Brand. U hemm naf illi il-missier spiritwali tiegħi jirrifletti fir-raġel tiegħi. ħafna kif iġib ruħu, jgħid li hu l-isbaħ minn flok il-pastor. Nerbaħlek biċċa. Jekk irid jagħti twissija ħajja tiegħu żorra, ċanfira tajba waħda minn dawk ersaq minn nofs. Mbagħad jiena dik li nagħlaq għajnejja bħal Pastor Mariella, nibdew inbexquhom hekk. Imma xorta jħobbuna, iż-żgħażagħ xorta jiqpaw jiġu, xorta kompla jikber Glorja għal Mulej, iż-żgħażagħ xorta kompla jikber il-grupp. Ġifieri hemm għajna nirriflettu iktar minn huma omna u missierna. U nixtieqkom li millum il-qudiem verament tonoraw il-missierna spiritwali għax jagħmel ħafna xogħol. Ħafna illi aħna kultant nibda ngħid kif jista' jkun il-aħħaq għax jiena wkoll meta jkollna ħafna nies u meta jkollna bżonn nmorru niltaqgħu man-nies, meta nibdew nisimgħu il-problemi, meta nibdew naraw l-affarijiet, kultant laqqas inkunu rridu nemmnu ċertu affarijiet kif jiġu. Però illi tkun backbone tagħhom, tkun ta' support tomna u ta' missierna, illi tkun bil-qiegħda ħdejhom ukoll hemm is-support. Imqar immorru xi ħadd minna magħhom illi hemm is-support. Dak huwa importanti u ħanibqa' ngħidha. Hemm bżonn is-support tagħna kollha biex Malta u Għawdex kollha ddur f'isem Ġesu Kristu bħalma diġà qed iddur f'isem Ġesu Kristu għax ħadd minnha met joqgħod kwiet. Imma dawk illi telqu erġgħu lura verament fejn għall-Knisja tagħkom u intmu tiddejqux tindmu. Milux għamilt żball u ċempilt il-laħwa u ndimt. Jiena wkoll bħalkom, persuna bħalkom nagħmel l-iżbalji. Però biex jiena qalbi tkun verament kif suppost irida Kristu, jien għandi nindem u ma nistħix. Mhux għax jiena persuna qiegħda hawnhekk jew għandna qegħdin fil-responsabbli u ċertu pożizzjonijiet fil-Knisja, jien għandi nindem ukoll għax jiena u int maħna l-istess. Jien m'għandix xejn aħjar minnek. Tkun meta ħanux qudiem il-Mulej, daqsi ħajarak. Ġifieri huwa importantissimu illi tagħmlu taraw il-Pastor Gordon bħala l-missier spiritwali. U din hija t-testimonjanza tiegħi illi ħaniqpa' nonorak Pastor, missier, niqpa' nonorak għal dejjem. Forsi kien hawn ħafna min qallek jekk hu min telaq, però jiena persuna tal-punt u li jekk huwa hekk. Jiena ma tlaqx l-ommi u l-missier fin-natural, ġifieri aħseb wara kemm ħanitlaq l-ommi u l-missier illi edukawni, uruni Kristu minnu, uruni kif inkun kuraġġuża, urewni li jiena nista' niżżewweġ, urewni li jiena nista' nħares il-qudiem, urewni li jien ma nistax naqta' qalbi. Ir-raġel tiegħi dejjem kien il-backbone tiegħi illi dejjem urini li l-iskola li kont tallimt ma narmijiex imma nħares il-qudiem għax hemm il-kapaċità, jiġifieri daw huma kollox jirriflettu lil xulxin bħala ċirku. Glorja lil Mulej. Issa ħanajt din litra għalik minn għandi u minn għand il-Mulej. Edha bl-Ingliż, skużawni, dawn huma vrus mill-Bibja illi jiena u l-Mulej naħdmu għalihom illi dejjem ikun hemm ittra jew għal min ikun hemm jew għan-nies, imma llum din hija
Ittra speċifika għal pastor mill-vrus mill-Bibja, ġifieri min ikun irida mbagħad jgħiduli u nagħtihilkom. I pray with great for you because I'm fully convinced that the one who began this gracious work in you will faithfully continue the process of maturing you until the unveiling of our Lord Jesus Christ. The harvest you reap reveals the seed that you planted. Good seeds of spirit life reaps beautiful fruits that grow everlasting life of the Spirit. Thank you for taking advantage of every opportunity to be a blessing to others, especially to our brothers and sisters in the family of faith. Your love has impacted me and my brethren and brings us great joy and encouragement, for the hearts of the believers have been greatly refreshed through you, dear spiritual Father. At every place you have passed through, you brought words of great comfort and encouragement. So we are convinced that every detail of our lives is continually moving together for good, for we are our Heavenly Father's lovers who have been called to fulfill His designed purpose. Because of this encouragement, the hearts of your fellow believers support one another, just as you have already been doing. Discovering creative ways to encourage others and to motivate them toward acts of compassion, doing beautiful works as expressions of love. We all experience times of testing in which is normal for every human being, but our Heavenly Father will be faithful to you. He will screen and filter the serenity, nature, and timing of every test or trial you face, so that you can bear it. And each test is an opportunity to trust Him more along with every trial. Our Heavenly Father has provided for you a way to escape that will bring you out of it victoriously. Pour out all your worries and stress upon Him and leave them there, for our Heavenly Father will always tenderly care for you. Trust in our Heavenly Father and do not rely on your own opinions. With all your heart, rely on Him to guide you, and He will lead you in every decision you make. Continue to be intimate with our Heavenly Father in whatever you do, and He will lead you wherever you go. Here's what I've learned through it all. Don't give up. Don't be impatient. Be entwined as one with our Heavenly Father. Be brave and courageous and never lose hope. Yes, keep on waiting, for our Heavenly Father will never disappoint you. Whatever was written beforehand is meant to instruct us in how to live. The scriptures impart to us encouragement and inspiration so that we can live in hope and endure all things. So no wonder we don't give up, for even though our outer person gradually wears out, our inner being is renewed every single day. Inħobbuk missier, u grazzi ta' kollox. Amen. Gloria għal Ġesu. Gloria għal Mulej. Apart il-ħadet li kwasi kollox. U ma ftemna xej. Tajjeb. Xorta baqa xaġa zaħira. L-ewwel ħaġa, grazzi pastors li tajtuna dell-opportunità. Ħaġa li hija importanti ħafna għal Kristjani hija illi iħares lejn Alla bħala l-missier. Ħafna li jħarsu leħ bħala Alla jerġgħu jispiċċaw lura fid-dinja. Jekk ma tħares leħ bħala l-missier ma tistax tibni relazzjoni miegħu. U qed jistenna dik it-tip ta' relazzjoni minna. Relazzjoni li fiha narfu l-imħabba tiegħu, is-sinċerità tiegħu u l-mod ta' kif ikabbarna
u jqaċċat minn ġofina dak li jkun qed ikissirna bih l-għadu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Din hija l-istess ħaġa li għandha tkun bejna u bejn il-pastor tagħna. Illi bejnietna jkun hemm relazzjoni, li jkun hemm l-imħabba u li meta qed niġu korreġuti naċċettawha. Mhux dejjem huwa faċli li tiġi korreġut u tbaxxi rasek. Mhuwiex dejjem faċli. Għaliex? Għaliex f'għajnejk inti tara li għandek raġun. Imma let tiġi korreġut, sinjal li tiġi korreġut għax hemm l-imħabba u f'dik is-sitwazzjoni tittirranġa. Once li inti bdejt tirranġa qed tibda tonora lill-Alla. Għaliex? Għaliex is-servjent tiegħu li wassal għal għandek qed iwassal dak li qed jgħidlu hu. Mela apparti li qed tonora l-Alla l-missier, qed tonora lill-ġenituri tiegħek spiritwali. Għaliex qed jarawk tikber fażijiet differenti fil-ħajja tiegħek. Bħalma fl-aħħar mill-aħħar huma wkoll ikunu qegħdin jikbru. U dik hija dik xi ħaġa li żammitni nħares il qudiem fil-Kristjaneżmu tiegħi. Li l-pastors tiegħi dejjem qalu li anke huma qegħdin jikbru. U li anke huma għadhom ma waslux. U baqalhom iżjed u jridu iżjed. U nammirhom li meta jitla xi ħadd mill-aħwa u hekk u nkunu qegħdin nippritkaw, ikunu tnej quddiem jisimgħu. Ikunu hemmhekk biex ituna s-sapport tagħhom. Bħal meta jkun hemm konċert ta' tfal u l-ġenituri jmorru biex jarawhom. Huma qegħdin hemm. Jekk m'hawnx waħda u ieħor, jekk m'hawnx ieħor u l-oħra. Imma qegħdin hemm. Alla l-missier ukoll jagħtem. F'kull sitwazzjoni fil-ħajja tiegħek, Alla l-missier jagħtem. U fil-mument li taħseb li telqek, dak il-mument tiegħek tiktar viċin tiegħek. Imma l-għadu ħajprova jġelek taħseb li hu telqek u abbandonak. Kien hemm żmien fil-ħajja tiegħi fejn kien jiebes fejn kont qed nitlef lill-missieri naturali. Kellu marda u kienet imut, tajjeb. Kif wasal lejn l-aħħar, waħda mill-affarijiet li bħalma hija x-xewqa ta' kulħadd li jara li l-ġenituri tiegħu isalvaw, kienet illi narah jisma' l-kelma, narah jaqra jekk jista' jkun, jitlob u l-uniku persuna li kien iħobb u kien ifaħħar u ma kienx jgħid kontra tiegħu kien il-pastor. U dejjem kull filgħodu kien jara programm Ħabbejtek, kien beda jitgħallem, kien beda jaċċetta it-tqejjed tal-idejn fuqu fejn missiera ma kienx jemmen. Tajjeb kien aċċetta li nitolbu fuqu kemm jien u kemm Fabien. Kien aċċetta l-fatt tat-tannieqa, missiera ma kienx persuna li jħobb jannaq, xi ħaġa li nħobb jaċir f'missier spiritwali li jħobb jannaqni. Tajjeb. Kien aċċetta anke t-tannieqa. U dik kienet tfisser ħafna. Illa għaliex missierna fis-sema jannaqna kuljum. Kuljum kif tqum filgħodu tiġed janqek, tiġed titik tannieqa, tiġed titik l-imħabba tiegħu. Imma jekk int m'intix ħatarah bħala missierek, ma tistax timxi l-qudiem miegħu. U ħadd mur lura. U fl-iskrittura naraw illi hu stess jgħidilna li aħna wliedu, ġifieri mhijiex xi ħaġa li vvintajni aħna. Imorru l-ewwel Ġwanni, tajjeb. L-ewwel Ġwanni 3 vers 1. Araw bliema għożża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Mela għalhekk aħna indifferenti hemm barra. Għax aħna l-ulied tar-re tar-rejiet. Aħna ngħixu fir-renju, ma ngħixux fid-dinja. Aħna maħniex foqra. Aħna sinjuri. Aħna għandna saltna li ma tispiċċa qatt. Għandna tron li jekk induru miegħu għandhom l-anġli sal-lum stess iduru miegħu. Tron tal-mulej. Għandna fejn nistkennu taħt ġwien ħajħ. U milux kellna okkażjoni fejn konna sejrin b'karozza u ftit qabilna għaddu kif għadda xi ħadd mill-President jew ma nafx min kien il-verità. Imma kellu l-pulizija qudiemu u lil tal-karozza ġitni okkażjoni biex nevanġelizzalu. U għetlu għetlu kem iħossu importanti dak. Għetlu jina m'għandix skorta quddiemi li tidher, għandi skorta ma tidirx. Għax missieri fis-sema tani x-xofir miegħi u bat li l-anġli madwari. Għandna dak il-prezz, għandna dak il-prezz li ġie mħallas fuq dak is-salib. U ħabba fina għal darba fl-istorja l-missier inqata' minn Malibin. U kien l-ikraħ mument għal Ġesu. Kien ikraħ għaliex inqata' minn ma' missieru.
Mhux għax kien għaddej minn xi għaddej, għax kien jaf li ħajgħaddi minnu. Illa għaliex il-profeti fit-Testament l-Antik qalu minn xi ħajgħaddi. Iżajja 53 għandek is-sensiela sħiħa għaddejja minn xi ħajgħaddi Ġesu, minn xi ħajgħaddi, x'ħajamlulu. Ġesu kien jaf minn xi ħajgħaddi. Imma l-iktar ħaġa tqila li kellu Ġesu fuq dak is-salib kienet il-mument li jinqata' minn mal-missier. Daqshekk għandu jkun importanti għalina l-missier. Bħalma kien għal Ġesu, hekk irid ikun għalina. Jekk aħna ma narfux kif għandna nonoraw il-Alla l-missier, ħanitfixklu. Ħanispiċċaw orfni. U ħafna sfortunatament li ħarġu minn dak il-bieb u ma reġgħux daħlu huma orfni. Huma orfni għax m'għandhomx il-Alla tagħhom il-missier għadhom aqas li ilhom marfu. Għasab wara kemm ħajarfu l-missier spiritwali tagħhom. U l-missier spiritwali tagħhom huwa dak il-wieħed li minn fuq dal-pulptu dejjem jagħti u jitma' l-kelma. Lill-pastor tagħna dejjem hekk kien, kemm hu kemm Pastor Marjella. Dejjem jagħti l-kelma, dejjem. U kull kelma tkun għall-ulied. Illa għaliex l-ulied iridu jisimgħu mill-ġenituri tagħhom, mill-awtorità. Irridu nissottomettu ruħna l-awtorità. Anke jekk mhijiex faċli, anke jekk tara impossibbli tissottometti ruħek, baxxi rasek u imxi fejn qed jgħidlek. Illa għaliex fl-aħħar mill-aħħar hu għandu kontabilità għalik. Jekk qed jgħidlek xi ħaġa ħażina hu kontabbli għalik. Aħna għandna kontabilità meta tnejn u l xi ħadd ieħor. Aħna rridu nkunu kontabbli għal dak il-persuna li waqt sigħat quddiemek ma tistax taħrab milli tgħidlu min hu l-missier u x'imħabba għandu għalih. U sfortunatament ħafna nies li spiċċaw fid-depression hija dik li nesew min hu l-missier. U meta tinqata, meta titlef il-persuna tkun taf kemm hija aktar jibsa. U bekk ħafna jħossuhom jibsa biex jerġgħu jiġu lura. One, għax jibżgħu jaffaċċjaw il-Alla. U tu għax ħafna minnhom jibżgħu jaffaċċjaw lill-pastor wara li jkunu qalu xkora ħmiġ kontra tiegħu. Għal xejn. Għax fil-verità ma jkun għamilhom xejn minn dak in-nofs il-kliem li jkunu qalu. Għax li kieku qalu l-verità ma jibżgħux jiġu qudiemu jgħidulu. Għax sa fejna fin il-pastor tiegħi missier spiritwali dejjem kien hemm għal min rid jaffaċċjah. Imma għaliex għax jaf li qed jgħid il-verità. Bħalma Ġesu ma kienx jibża quddiem il-qassisin il-kbar. Meta kienu jmorru qudiemhom huma kienu li qawwaċċajt mhux hu. B'sentenza waħda kien isikkithom. Imma qawwa waħda kien jiġbed ċorma nies warajh. Għax kienet tidher l-imħabba tal-missier tidher u tiddi minn ġewwa fih. Infatti waħda mill-iktar glorja li taħ għalina tolbu t-talba tal-missierna. Semma lill-missieru f'kull sitwazzjoni li kien għaddej minna Ġesu. F'kull imkien jekk sar miraklu ta' glorja lill-missier. Mela aħna kull darba li naraw fejqan, ħelsien, tu glorja lill-missier għax dak il-missier għadu jaħdem sal-lum. Dak li għamel fi żmien Mosè meta fetaħ il-baħar għadu jagħmlu sal-lum. Forsi llum ma fetaħx il-baħar, imma jiftħinna bibien biex naslu għal nies li huma mitlufa fid-dlam. Is-satanisti ma jibżawx isejħu lid-demonju missierhom. U darba rajt testimonjanza ta' wieħed satanist li kien taħajtu lid-demonju u llum il-ġurnata grazzi lejn ħeles u taħajtu lill-Kristu. U qal meta kont ngħajjatlu missier għal kont inħoss xi ħaġa vojta. Għalax missieri kieku ma jibatnix nagħmel ċertu ħażen li kien jibatni nagħmel. Kienu ħossu vojt, kienu ħossu stramp, kienu ħossu niexef. Imma once li tajjat il-Alla l-missier, tħossok mimli. Tħoss li ġo fik qed tgħix ħajja differenti. Il-ħajja li xi darba kellek ta' tfulija qed terġa' tirxoxta ġewwa fik u xi kultant tibda tagħmel kummedja ta' tfal. U grazzi mulej il-pastor tagħna jħobb it-toys bħalna, jħobb il-Playmobil bħali. U hemmhekk tara l-ġenwinità tal-qalb. Illa il-ġenwinità tal-qalb Ġesu qal hija f'dawk it-tfal, fl-innoċenza tagħhom. Aħna rridu neqgħu innoċenti minn moħħna ħwa. Ma nistgħux inħalluh jitħammeġ, ma nistgħux inħalluh imur lura. U dak li għamilt fil-passat bħalma qalet Fabien, illum il-ġurnata rridu nużawh testimonjanza għal dawk li għadhom ġejjin. Aħna ma nistgħux norqdu għax jekk norqdu aħna minn ħajqajjem il dawk li baqgħu reqdin hemm barra. Aħna l-lampa tagħna suppost qiegħda tixal. Qiegħda tajja ta' xu riġa' ġej. U riġa' ġej.
U riġa ġej għalfejn tgħidha 3 darbiet biex minn ma semaħħix jismaħħa sew. Għax hawn ħafna li minn għalihom baqa' ħafna żmien. Jalla baqalhom dak iċ-ċans veru. Imma Ġesu qiegħed fil-bieb. U aħna dawk l-uliet li qed nistennewh ġej biex immorru f'dak il-premju li dejjem kien tagħna, imma ma konniex għad narafnih. Illa għaliex ir-rebħa tajjinna u ma kienx jistħoqilna noħduha, imma għalhekk hu ġie u tajjinna. Biex ma nkunux aħna li ħtafniha, imma hu li tajjielek. U x'inhu xogħol il-missier fil-familja? Li jipprovdi. Li jipprovdi lill-familja. U hekk jiġri. Il-missier jipprovdi l-kelma lill-missierna spiritwali u missierna spiritwali jtija lilna biex nirċevuha. Mela dak li Alla jagħmel fis-saltna jrid isir fin-natural. Għaliex? Illa għaliex dak li nitolbu hawn isir hemm fuq. U għalhekk ġie hawn biex dak li kien isir hemm fuq jibda jsir hawn. Tasbu li kienet faċli? Li Ġesu jgħaddi mid-deżert? Kellu għalfejn jgħaddi mid-deżert Ġesu? Kellu għalfejn jiġi ttestjat? Le, għallu xi ħaġa lill-missier u għalfejn batni f'da kollu, f'dal kastik kollu. Jien mhux tajjeb m'għandix għal xiex, mhux ħanagħmel żbalji. Ma le. Rid jurina l-missier illi bħalma aħna għaddu mit-testijiet, ibnu ħajgħaddi mit-testijiet. Aħwa kollha kemm aħna ngħaddu mit-testijiet. Skont kemm intlest li żomm mal-blata jgħod. Għaddejt minn żmien ta' deżert, għaddejt minn żmien fejn qed ma rridx inkompli nimxi mal-mulej. Ma qatt ma stajt nagħmelha għax il-vojt tiegħu kbir wisq. Ħafna. In-nuqqas ta' missieri naturali ħassejtu ħafna. Ħafna. U naf li l-pastor jifhimni għax meta niftakar kemm missier u jien kont qiegħed hemm, niftakar kemm kien muġuħ il-pastor ukoll, imma xorta baqa' hemm. F'dak iż-żmien diffiċli xorta baqa' hemm, xorta kien fuq il-pulptu jumej wara. Kienet jibsa għalih, imma hemmhekk kien. U dikinhar kont mort fuqu, u kont ma tantx kont ili, kont qedlu pastor, qedlu jien irid neqpa' warajk. U fejn ikollok bżonn irridek issibni. U grazzi mulej il-pastor pattiju li lura meta tlift il-missierien. Illa għaliex kuljum kien jibgħat li biex jara jien kif jien. U fehem iż-żmien diffiċli li kont għaddej minnu. Għaliex? Ma xu missieri. Il-missier li jgwardja lill-familja tiegħu. Mingħajr il-missier spiritwali u mingħajr l-om spiritwali l-Knisja hija mejta. Inutli jitilgħu ħafna nies jippritkaw mingħajr ma jkun hemm il-ġenituri spiritwali. Naf persuna li jmur ġo post fejn m'hemmx ġenitur spiritwali, m'hemmx. Għalkemm jitilgħu jippritkaw ħafna, imma m'hemmx. U ma li titkellem magħhom kollha għandhom viżjoni differenti. Kollha. Imma għaliex? Għax m'hemm sens ta' direzzjoni. Alla l-missier tal-viżjoni lil Ġesu. Ġesu taħħa lilna permezz tal-kelma. U qed tiġi revelata lilna permezz tal-missier u l-om spiritwali tagħna. Biex aħna nkomplu nagħtu l dawk l-uliet li għad hemm mitlufa ġol orfanatrofi hemm barra. Bħal meta xi ħadd imuru jaddotta tfal, hekk inkunu qegħdin nagħmlu aħna meta mmorru nixbru xi ħadd hemm barra u nġibu hawn. Qed inġibuh fejn ħajsibhom u missier spiritwali li hu m'għandux. Jekk di ma tarafix, ma tistax tarhom ta' mħabba lejk. Għax ħatarom ta' teddida għalik. Għaliex ħatarom ta' teddida? Għax wans li qed jgħidulek il-verità u issa sir tafu int kont tabli quddiem Alla. Ġifieri jekk int qed tiġi hawn ġas biex sempliċement tgħid ħlista, aħjar toħroġ. Għax hija iktar viċin l-infern mill-ġenna. U l-infern jeżisti. Għax Ġesu hekk qal. Ma nistax niddubitaħ. Għas li kieku rrid. Aħjar li kieku m'hemmx. Imma laqala qiegħda hemm. Kollha kemm aħna rridu ngħaddu minnha triq id-dejqa. Diffiċli kemm hi diffiċli. Ejja ngħaddu minnha. Ejja ma neqfux. Ejja ma nagħmlu stop. U fejn tħossok ħa tagħmel stop? Aqbad il-mobile u ċempel. Il-ħuk, il-loħtok. Ma tinsix li għandek il-ġenituri spiritwali wkoll.
U jekk forsi ma wiġbekx, mhux għax ma għandux aptitek ta' għax kienet jagħmel xi ħaġa oħra. Għax ħafna jieħdu għalihom, għax il-pastor li meta nċempillu ma jwiġibnix. Erġa' prova. Fl-aħħar jgħidlek ħallili messaġġ. Ejja ma neqfux aħwata. Kemm ili hawn rajt ħafna nies deħlin mill-bieb u ħerġin u ma jerġgħux jiġu. Nofshom rajthom mitlufa fit-toroq. Marju jaf x'qed ngħid. Għax ħafna minnhom kellimnihom flimkien. Rajt ħafna żgħażagħ imorru lura. Aħwa jekk għandkom it-tfal tagħkom u ma jridux jisimgħu, eqgħu fakruhom x'tgħid il-kelma. Rajt ħafna żgħażagħ jiġu hawn jaqgħu jmorru lura. Tgħid li għal bniedem kbir ma jiddispjaċix, jiddispjaċini. Imma żgħażagħ jiddispjaċini iżjed. Għax id-dinja għandhom iżjed x'toffrilhom biex jaqgħu ġew fiha u jitħamġu u jitkissru. Il-kbar forsi jkunu għadda żmien tagħhom u forsi jippruvaw joqogħdu tal-inqas joqogħdu sew. Ma żgħar. It-tfal. Il-ħmiġ li qed jaraw hemm barra. Tal-biża'. U l-uniku sens ta' daw li baqa' huwa l-pulptu, il-ġenituri spiritwali u aħna magħhom. U permess li tidher hawnhekk hawn familja ħafna nies bek baqgħu hawn. Għax jaraw is-sens tal-familja. U dik hija dejjem il-kelma li smajt li l-pastor tagħna jgħid. Il-Knisja tagħna rrida familja. U hekk għandu jkun għax hija l-ġisem sħiħ ta' Kristu. Jekk inti llum inti orfni, teqpax. Għandek l-opportunità li tieħu biċċa kejk ma' missierek spiritwali llum. Taf daħħulux il-kejk imma għax iħobbu. U jekk tara ħajja ta' biċċa ersaq. Kemm sabiħ nifirħu flimkien fil-mulej. Aħwa. Nistgħu nqumu kollha flimkien. Pastor, tistgħu tiġu wow, please. Jew tara ħdejna insomma. Tlek ejjaw jien biex ikun fiċin kulħadd tali. Mela. Jistgħu jiġu d-djakni wkoll nista' nistidinhom jiġu hawn. Tistgħu tiġu hawn aħwa d-djakni wkoll. Mela jew fin-nofs intom pastors, x'intom iċ-ċentru llum. Hawnhekk quddiem l-oħrajn ukoll. Aħwa u nixtieq li kollha kemm intom tollu jdejkom lejn il-pastors ħalli nitolbu għalihom. Tnejn li huma tajjeb illa li xi tnejn li huma jagħmlu sakrifiċċju. Pastor Marjela tagħmel sakrifiċċju għax il-pastor ikollu jqatta' ħafna ħin barra u tittoqgħod illimitata minnu tajjeb it-tfal tiegħu l-istess u jrid joqgħod ukoll l-istess sakrifiċċju. U mhux ħankun jien li nitlob imma nkunu kollha li nitolbu. Ollu leħinkom u jitolbu għalihom. Ejja ħu nitolbu għall-pastors tagħna u nonorawhom biha l-ħaġa. Glorja lilek Mulej Qaddis u nirringrazzjawk ta' omna u missirna li inti provejtilna Mulej Qaddis. Dak kollu illi ġej minnek Mulej Qaddis huwa kollu tajjeb. Aħseb wara li dak it-tajjeb jiġi itjeb Mulej Qaddis. Iva u t-tjubija tiegħu toħroġ il-frott Mulej Qaddis. U dak il-frott jinxteret Missier Qaddis u jkompli jagħmel iż-żerrija u jkompli ssir id-dilja Mulej Qaddis, jkompli jikber fil-frott Mulej Qaddis. Iva Mulej Qaddis, grazzi tal-imħabba kbira tiegħek Mulej Qaddis. Grazzi
tal-li onorajtna bl-aħjar u bl-aqwa mulej qaddis. Grazzi tal-li provdejtilna l-ommu l-missier mulej qaddis illi jiqpaw ikkakmati maħna u ma jitilqunix mulej qaddis. Ejna biex nkomplu iktar ta' eżempju mulej qaddis u nkomplu nkunu iktar bħalhom mulej qaddis meta juri huma min huma fik mulej qaddis fi Kristu missier qaddis. Grazzi missier illi l-glorja tiegħek niżlet fuqhom mulej qaddis u ħadd kompli tbirikhom iktar milli huma mberkin mulej qaddis biex aħna nkomplu niġu iktar imberkin missier. Iva mulej qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek mulej qaddis tiqpa' tixxandar kull jum missier, mhux fi meta ssir il-fellowship biss, imma kull jum ukoll tiqpa' ssir fit-televiżjoni mulej qaddis, ħalli mhux Malta biss, mhux fl-Ewropa biss, imma mad-dinja kollha ddur għalik mulej qaddis u Malta tkompli tissemma mulej qaddis bis-saħħa tagħha fi Kristu mulej qaddis, għax il-Malti huwa n-nisrani tiegħek u għall-qalb tiegħek mulej qaddis u għaċ-ċavetta tiegħek mulej qaddis. Iva missier, u nirringrazzjawhom tal-li telqu kollox mulej qaddis, ħallew ħajjithom missier biex tawa kollha lilek mulej qaddis. U wejn il-kull wieħed u waħda minna biex inkomplu nkunu bħalhom mulej qaddis, nitilqu d-dinja biex tkompli inti tkun dak illi tieħu l-glorja mulej qaddis u tfaħħarna f'isem Ġesu Kristu għall-glorja kbira tiegħek mulej. Grazzi mulej qaddis għal dawn iż-żewġ ġenituri li tajtna missier, illi permezz tagħhom missier qaddis aħna għandna l-ħajja li għandna llum mulej, illi huma b'dak is-sagrifiċċju li taw biex jaqdu lilek u s-saltna tiegħek missier qaddis aħna qed ingawdu dan kollu li għandna missier. Illi jien għandi familja, illi stajt niżżewweġ ġo din il-Knisja grazzi għalihom, illi kieku ma kienx teżisti din il-Knisja min jaf fejn qegħdin. Nirringrazzjak mulej ta' tajjeb kollu li għandhom missier qaddis ta' kemm ta' doni tal-kelma li jafu jgħalmu, li jafu jgħadru, jafu jmorru man-nies missier. Kompli dur magħhom missier qaddis ħadd kabbarhom f'dak il-mument fejn huma dgħajfa missier ħalli le ma jiġġarraf xejn minn ġo din il-Knisja missier qaddis li bnew huma ġebla mulej li qed jgħadru u jieħdu ħsieb letteralment bħal ġenituri mulej. Jieħdu ħsieb li xejn ma jkun nieqes missier u li kulħadd jerġa' jiġu lura fi triq li tridu int mulej. U ta' dan nixtieq nirringrazzjak għalihom missier kompli birikhom wara ma jonqoshom xejn f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen, amen, nirringrazzjak missier qaddis ukoll għal dawn il-ġenituri li inti tajtna mulej qaddis. Illum qegħdin niċċelebraw mulej dan il-birthday tal-pastor li inti tajtna mulej ta' dan ir-raj spiritwali mulej li aħna nirringrazzjak mill-iħnet ta' qalbna mulej qaddis li inti poġġejtna f'din il-Knisja mulej fejn jista' jiggwidana bil-mod li jiggwidana mulej. B'dik il-biża tiegħek fuq mulej, b'dik il-purezza tal-kelma mulej li l-għalem u laqqasla u imma dritt tal-kelma tiegħek dejjem mulej qaddis fuq fommu u ma jibżax u ta' dan nirringrazzjak għall-boldness mulej li inti tfajt fuqu mulej nitlob għalihom it-tnej mulej qaddis. Għax huma ħaġa waħda mulej qaddis. U grazzi li żejjintom b'dak kollu mulej li hemm bżonn li inti iżejjen koppja mulej ġenituri spiritwali li dejjem enuna mulej qaddis li ejwa aħna wkoll mulej jiena u żewġi wkoll hawnhekk irridu ngħidulek grazzi missier. Illa li xtul dan is-snin kollha li għedna hawnhekk mulej. Rajna ħafna affarijiet mulej imma il-faithfulness tagħhom, l-integrità tagħhom. Mulej, li ma jċedu xej fej tidħol int, mulej, l-inna enitna zomna sħaħ, mulej, zammitna nibqwa mixjien fit triq ta' sewa, mulej, qaddis. Meta nħarsu lehom u naraw l-integrità, mulej, u l-qawwa tiegħek fuqhom, mulej, qaddis. Li ma jitċaqilqux minn dik il-pożizzjoni li inti poġġejtem, no matter what. Irrid ngħidlek grazzi, mulej. Ta' dak li aħna llum qegħdin hawn, mulej, permezz tal-għajnuna tagħhom. Ta' kemm isaħħuna mulej f'kull inkwa ċirkostanza u grazzi li għamlu għall-Knisja wkoll rid ningrazzjak mulej. Li l-Knisja lihom hija daqshekk importanti mulej daqskemm hija għalik mulej qaddis. U li natellawna f'din il-biża tiegħek mulej
biex ma nibżux nitkellmu dak li jusow, biex nibqu f'dak li jusow, nitlob mulej għal-qawwa tiegħek fuqhom, għad-dilka tiegħek mulej iktar minn qatt qabel, mulej għas-saħħa fiżikali mulej qaddis, għas-saħħa kollha li huma għandhom bżonn fis-sowl mulej fil-ġisem, fil-familja tagħhom, għal kull bżonn finanzjarju mulej. U iktar minn qatt qabel mulej qaddis biex the joy of the Lord u l-paċi tiegħek jibqu dejjem rinjanjaw fuqhom u fuq familthom mulej. Għal glorja tiegħek missier, grazzi ta' kollox mulej. Amen. Amen. Missier l-lum edinaw biex nonoraw mulej il-midluk tiegħek mulej libnek speċjali missier Pastor Gordon u anka l-Marjella mulej li hija ħaġa waħda mulej ma' żewġa missier mulej. Nitolbu mulej barka speċjali missier Qaddis li tinżel fuqhom illum mulej Ġesu. Nitolbuk missier Qaddis tiftaħ is-sema fuqhom mulej b'mod iktar intensiv missier li tmiss il-ħajja tagħhom mulej b'mod radikalment iktar milli diġà intmisset sal-ġurnata tal-lum missier. Nitolbu mulej Ġesu biex inti tiddi f'kull ħaġa li jagħmlu mulej, inti tieħu l-glorja f'kull ħaġa li jgħidu li jagħmlu missier Qaddis bħalma dejjem rajna l-eżempju fihom mulej. Nitolbok missier Qaddis titfa' l-favur tiegħek fuq il-ħajja tagħhom b'mod ma jestuż missier Qaddis. Favur li ġej minn għandek u favur li ġej mill-bniedem missier biex iktar bibien jinfetħu biex il-Vanġelu jiġi pritkat, biex il-Vanġelu jiġi jintmiss ma' kull ruħ li jaw f'dal-pajjiż u beyond dal-pajjiż missier Qaddis. Grazzi tal-viżjoni li tajthom missier, kompli espandi il-viżjoni fil-ħajja tagħhom mulej Qaddis, kompli jimlihom dik il-paċi li tirrenja f'qalbhom mulej b'mod qawwi u glorjuż missier Qaddis. U nitlob li kull fejn imur Pastor Gordon u kull fejn tmur Marjella mulej li jinfetħu l-bibien tas-sema missier Qaddis u n-nies mulej Ġesu li forsi xi darba mulej kienu bħal Pawlu mulej Ġesu, kienu bħal Sawlu jisiru Pawlu mulej Ġesu. Jirċievu dik il-barka speċjali missier Qaddis li jinfetħu l-għajnejn mulej u jkunu huma stess li jxandru t-tjubija tiegħek u jdawru ħsibijiethom lejk u jkunu jarfu mulej li xi darba huma kienu jgħidu kontra dil-Knisja, kontra dal il-midluk imma llum ikunu dawk li jiġdu li Ġesu Kristu huwa ħaj u li dawn in-nies missier qalu l-verità u qalu s-sewwa mulej. Grazzi missier. Fisem Ġesu, grazzi mulej. Amen. Amen. Nirringrazzjak mulej, l-ewwel nett mulej. Nirringrazzjak ta' ħija bħala ħija spirituali, missier spirituali bħala ħija fin-natural. Nirringrazzjak tiegħu missier li dejjem kien hemm għalija, li dejjem saħħaħni, li dejjem u din il-biża' Alla. Nirringrazzjak għalik mulej Ġesu tal-boldness tiegħu għatih is-saħħa mulej lilu l-martu ħaġa waħda mulej ħalli jkomplu flimkien imexxu il-daw l-uliet ta' din is-saltna li hija ta' Ġesu Kristu. Kull ma jiġri hawn ġewwa nagħmlu xejn għalina imma kollox għal missier. Dak kollu li wettqu huwa biex immexxu lill-uliet għalant il-missier. Dak huwa lantana Illum konna kollha spiritu wieħed, il-kartolina jekk jiftaħ il-pastor jara l-verżjoni li batlek hija mill-ewwel Timotju 4 biex taraf inti biex kompli timxi skont ir-rida Alla u nirringrazzja l-mulej li tina dik il-kelma f'waqta li dejjem għandna bżonn. Grazzi l-aħwel tas-sapport tagħkom bit-bissima waħda intom tibnuna, b'kelma waħda ssaħħuna, nirringrazzjakom tal-li dejjem tkunu hemm għalina anke mal-pastor. Ħadd mu infallibbli Alla biss u biss li ma jfallina qatt. Nirringrazzjakom tal-li dejjem tkunu ta' support għal din il-Knisja, speċjalment għal dawn it-tnejn min-nies, support li huma familjari għalina, imma jiena hawnhekk inħares lihom bħala il-boss tiegħi, il-shepherds tiegħi. Għax huma li jittmawni fil-fiżiku tagħna, fil-ispiritwal tagħna għalkemm għandna bżonn il-fiżiku ma l-ispiritwal huwa importanti u dawn huma tnejn min-nies li vera huma dedikati minn xin jiftħu għajnejhom biex jgħalluna qudiem it-tron tal-missier minn filgħodu aħna neħdu kollox for granted. Imma dawn it-tnejn min-nies naf żgur illi kif jiftħu għajnejhom jgħallukom il-koll qudiem it-tron tal-missier u ma nistgħux neħduhom for granted dawn l-affarijiet. Komplu jitolbu għalihom
naf xina ngħid għandhom bżonn ħafna talb, kemm biex iżommu fil-spiritwal, kemm iżommu fil-fiżiku, kemm biex iżommu il-familja tagħhom naturali, aħseb wara dawn in-nies kollha, River of Love mhux intom, dawn in-nies li llum kontu vera ta' sinsla biex ħriġtu f'dan Maltem, grazzi Ġesu, għaliex palma tgħid li oħti anka kien fuq il-Facebook biex in-nies ma joħorġux illum minħabba il-Maltemp, imma aħna l-Ġesu nagħmlu kollox, jien taf x'ngħid fuq kollox. Kieku kien tieġ ma mmorrux. Le, mhix vera imma, nagħmlu minn kollox biex nibdew nippreparaw minn filgħodu. So, aħna niġu hawnhekk kull nhar terba' kull nhar ta' Sibt għal Ġesu, u dejjem għandna tieġ. Dejjem għandna l-ikel. Ok, mux fil-fiziku, għal-kem ikun hemm ukoll, dejjem. Għaliex il-Sinjura Beverly u il-Sinjura Susanna dejjem tlastinna. Imma fl-ispiritual dejjem għandna ikel. U dejjem ħejji mill-Pastor Mariella u minn Pastor Gordon li huma vera dedikati biex jaqdu lil Ġesu. U ta' dan nagħti glorja u ġieħ il-mulej. U bħalma tgħid fil-Filippin li niddikjari dak li huwa beda u jkompli sa tul l-eternità f'isem Ġesu Kristu. Inħobbukom, intom il-familja tagħna u nirringrazzja l-kulħadd. Thank you laħwa. Toħos spiritu hekk kif il-mulej bat l-Apostle Paul, halleluja, hekk l-istess il-mulej Alla tagħna, Alla li jista' kollox, bat il-pastor tagħna. U l-pastor tagħna mill-Amerika ġi għaw Malta bil-obbedjenza kollax l-qasrit jiġi u Malta u nirringrazzja minn hawnhekk nirringrazzja l-mulej tal-obbedjenza tiegħu li qed jagħmel ir-rida tiegħu u kompli jagħmel ir-rida tal-mulej, grazzi Ġesu, u hawnhekk Missier Qaddis nirringrazzjak mulej Ġesu, nirringrazzjak tal-umiltà tiegħu mulej Qaddis, nirringrazzjak Missier u nitlob mulej Qaddis biex inti mulej Ġesu iddawru bl-anġli tiegħek Missier, nitlob għal protezzjoni divina tiegħek, nitlob mulej Missier biex tkompli mulej Qaddis tfawru mulej Missier bl-abbundanza b'dak li inti għandek mis-sema għal għandhom mulej Qaddis u nitlob mulej biex ittihom l-erf u d-den tiegħek Missier, kompli tihom Missier dak kollu mulej għal glorja tiegħek ħajkomplu jmexxu Missier il-poplu tiegħek il-naċ li jisimgħu leħnek mulej Qaddis. Grazzi Ġesu u ħajkun dak li trid inti hekk kif is-sema jkun fuq din l-art għal glorja tal-mulej. Amen. Nirringrazzja għal-mulej li aħna qegħdin bil-qawwa tal-mulej ma użar dal-nies. Aħna konna f'komunitajiet oħra, rajna li kien hemm il-kompromessi, rajna l-Pastor Gordon fuq il-television, jien mingħajr ma kont nafu personali defendejtu fejn kont, għax kont nisma' l-kelma u l-kelma mingħajr biża' mingħajr kompromessi, il-kelma kif il-miktuba ċerrida u mingħajr ma qatt jibża' u kemm aħna kburina, kull waħda minna, l-istess boldness li għandu nkunu aħna. Tgħoddux tibżu, titkellmu u tħallsu sal-pont aktar mneħelkom alla folja tiegħi twil, imma qed nimmorru ħafna l-bot l-aħwa, taqtux qalbkom il-kelma tal qed tirrenja. Illum u għada, iridu jiġu għal dak li qed nippritkaw aħna, għax il-kelma tal ma titbiddel għal ħadd u qatt. Grazzi Ġesu. Nirringrazzja l-mulej għal ġenituri tiegħi spirituali ta' dak kollu fit-12 sena li jinnijaw. Inħossni ħafna differenti minn kif ġejt fil-bidu. Anka jien bħal ħuti dejjem nikber fil-revelazzjoni ta' minnu Ġesu permezz ta' dawn it-tnejn ta' Pastor Gordon u Pastor Mariella. Il-preaches li nisma jkunu ġejjin vera mill-qalb u l-qalb tal-missier. Dak li nista' ngħid jiena, asna f'x'ħanqbad ngħid għax kollox qalu ħuti wkoll fuqhom, ma rridx noqgħod nirrepeti, imma veru jiena grata lejkom
ta' kull ma' għamiltu miegħi, mal-familja tiegħi u maħuti kollha u daw kollha li jiġu l-Knisja ma nistgħux nibqgħu l-istess. Bit-talim u bit-talim, u bil-grazzja tal-Alla li taħdem fina ma tistax tibqa' l-istess. Ma tistax. Għalhekk nirringrazzjakom minn qalb dak kollu li tagħmlu magħna u mal-Knisja kollha. U grazzi mill-qalb ħambuskom waħda. Halleluja. Grazzi wkoll, nixtieq ngħidha lilkom għax hekk kif inħares lejn l-aħħar 12 sena naħseb minn 2011 meta konna ħażebbuċ. Forsi ma kellix il-privileġġ li nkun hemmhekk mill-Gżira bħal xi wħud mid-djagni, imma hekk vera kienet rajd eċitanti għalija u aktar eċitanti din is-sena għax vera nemmen li ħajkun hemm żieda spiritwali fuq il-ħajja tiegħek. Grazzi Mulej hekk li this is a year of ascension Mulej. Din hija sena ta' żieda missier. Grazzi irriduk iż-żid Mulej, il-grazzja tiegħek fuq il-pastor tagħna Mulej, fuq il-mara għażiża tiegħu Mulej, fuq it-tfal tiegħu, fuq il-familja tiegħu. Grazzi Mulej Ġesu li ħad tagħmel aktar milli jaħsbu u jimmaġinaw Mulej. Grazzi li inti tiftaħ bibien għalihom u tihom id-disċerniment Mulej u huma se jgħaddu biss minn dawk li inti se torihom Mulej. Grazzi Mulej, iċ-ċirkundhom bl-għajnuna tagħna, iċ-ċirkundhom bl-imħabba tagħna Mulej, aħna li nservu, aħna li qegħdin hawnhekk Mulej biex hekk il-xogħol tagħhom intafulhom Mulej. Nitolbuk Mulej biex hekk tiċ-ċirkundhom u it-tfadden, it-tfalerf tiegħek fuqhom missier din is-sena u nitolbuk Mulej, grazzi li inti tivvendikhom missier. Xogħolhom kien illi iħobbu Mulej, anka f'kull persekuzzjoni xogħolhom kien li jaħfru jħobbu u dan jagħmluh b'eżempju missier għax nafuhom, nafu l-qalb sabiħa tagħhom Ġesu. U nitolbuk Mulej biex tpoġġi għanja ġdida fuq fommhom. Għanja ġdida fuq fomm il-pastor Mulej inti għamiltu Mulej kantant Ġesu. U grazzi li inti tidlek il-kanzunetta tiegħu. Inti tidlek l-għanja tagħhom Ġesu. A song of deliverance, a song of power, a song of might, a song of victory, a shout of triumph in Jesus' name. Grazzi Mulej, halleluja. Grazzi Ġesu, ċabċipa lil Mulej, kemmu kbir. Halleluja. Grazzi Mulej li inti bħal l-jun ta' tribu ta' Ġuda, you are roaring over their lives. Grazzi Mulej, huma jkantawlek u inti tiġġielet il-battalji tagħhom Ġesu. Grazzi li hemm qawwa fit-tifħir tagħhom personali bħala familja Mulej u inti se taħdem u se tirkeb Mulej l-għajta tagħhom bil-glorja tiegħek. Ikun imqaddes ismek. Amen. Illum f'din il-ġurnata speċjali hekk li qed niċċelebraw il-wilt ta' dan ir-raġel, nixtieq li nitlob barka speċjali kif qalu Ħuti u nixtieq nitlob lil Alla. Illi itik il-grazzja f'isem Ġesu Kristu, itina l-grazzja ma jagħti il-grazzja lilek. Li f'isem Ġesu Kristu il-Maltin li huwa l-post li ġabek hawnhekk għall-Evanġelu jiftħu widnehom spiritwali u għajnehom spiritwali għal-verità tal-kelma tal-Alla. Ħafna drabi meta jiena ntqajt miegħek il-Mulej jaf, in-nies li jafuni fuq it-televiżjoni, in-nies li jafu li jiena kelli ħajja differenti, ħajja popolari, ħajja ta' xogħol differenti minn dan li qed nagħmel jiena. Forsi ħasbu li jiena ġennint wara raġel għax ġejt inti. Pero li ma jafux. Kif tistema ċempi? Mela mhux hekk.
fil-fatt fuq xarabank. Fil-fatt fuq xarabank int għajna. Li ma jafux assolutament u li inti ma kellekx taqsam assolutament ma ħad il-bicċa xogħol. So tismani naqra. Amen. Nixtieq nitlob f'isem Ġesu Kristu. Illi l-Maltin jarfu illi biex jiena persuna li kien jafuni fuq il-television ċedejt dik il-popolarità, ċedejt ix-xogħol li jiena tant kont nieħu pjaċir bih, li nallem il-psikoloġija, ċedejt il-fama tajba li kelli quddiem in-nies, ċedejt il-jien sinjal li kien hemm xi ħaġa li kelli għalfejn inċedi għaliha. Bitċajt kollu ta' Pastor Gordon mhux għalih li ċedejt imma ċedejt għal Kristu. Amen. Għaliex f'Ġesu jiena sibt xi ħaġa li l-ebda bniedem fid-dinja qatt ma tani. Għal min qed jarana u jismana llum qed nieħu l-opportunità li hija ġurnata li mhix daqshekk sabiħa fin-natural bħala temp u hemm ħafna nies li qed jismawna u jarawna. U mhux qegħdin hawnhekk u jixtiequ li jkunu qegħdin hawnhekk. Nitlobkom titolbu magħna u taqblu miegħi issa stess f'isem Ġesu Kristu. Li l-Evanġelu li joħroġ minn fom dan ir-raġel illum fl-okkażjoni tal-birthday tiegħu. Il-Maltin jifmu li huwa mhux l-Evanġelu tas-setta, imma l-Evanġelu ħaj ta' Ġesu Kristu tas-saltna. Amen. Nitlob f'isem Ġesu Kristu li l-Maltin jifmu li aħna maħniex kontra kull knisja tradizzjonali jew knejjes oħra li aħna nafu biha. Jiena Maltija u bħal ħaddieħor rixt mill-knisja tradizzjonali. Iva, l-mulej konna nafuh xi ftit. Però nixtieq nitlob f'isem Ġesu Kristu illi lil dan ir-raġel iħarsu leh b'favur. Li widnejhom u għajnejhom spiritwali jinfetħu għal-verità tal-kelma. U ma jħarsux iżjed leh bħala dak li jrid ibiddel in-nies minn dak li aħna fit-tradizzjoni tal-limna. Imma jħarsu leh bħala l-persuna li ġi hawnhekk Malta biex kif qalet oħti Romina, bħal Pawlu jkompli xandar l-Evanġelu ta' Kristu. Kienu ħafna lil Pawlu qalulu inti raġel ħażin għax gidmitu l-lifa. Però mbagħad wara li l-lifa tajjara minn idejh u ma ġralu xejn, bidlu l-opinjoni tiegħu. U jiena niddikjara f'isem Ġesu Kristu li għalkemm ħafna mill-Maltin forsi ħarsu leh blenti skura minħabba li ma femux l-Evanġelu sħiħ u bħal Pawlu bdew jiġġudikaw u jgħidu għax dak mhux bħalna, għax dak qed jgħid affarijiet li aħna ma nifhmuhomx. Bħal ma ġra li jien meta smajt l-Evanġelu ħaj bħal ma qatt smajtu qabel, hekk ukoll jiġrilhom kull persuna li jisimgħu fuq ħabbejtek u fuq programmi oħra li jarfu jifmu li dan li qiegħed jitkellem minn fommu mhuwiex hu li qed jitkellem, imma huwa l-Ispirtu Talla li qed jitkellem fil-ħniena tiegħu li ġie Malta biex iwasslilhom il-verità u s-salvazzjoni. Għaliex il-verità u s-salvazzjoni tinsab biss fi Kristu u f'ħadd iżjed. Fl-ebda persuni oħra, fl-ebda statwi u fl-ebda xi ħaġa li kienu għalmuna qatt fil-ħajja tagħna, ma fi Kristu biss, fi Kristu biss. Għalhekk nirringrazzjak mulej Ġesu li lili tajtni l-grazzja lili l-ewwel waħda. L-inċedi għal dak kollu li kont naf jien fit-tradizzjoni Maltija. Għalik mulej Ġesu, ħalli nifhem l-Evanġelu ħaj u l-kelma. Għadni niftakar 18 senilu meta ntqajt ma' dan ir-raġel fuq xarabank għal min ma jafx u qed jismani l-ewwel darba. X'imbeda jxandar li l-Evanġelu mhux kif nafu aħna ma kif hu miktub ċar eżatt fil-Bibja bla kompromessi. Jiena tlabt lil mulej u għatlu mulej jekk dan li qed jgħidli mhuwiex minnek kerċi juli minn meħdejja. Imma jekk dan li qed jgħidli huwa l-verità tini l-grazzja li jiena nifhem. U nitolbok mulej Ġesu li bħalma fimt jien li kelli kull skop li jiena nibqa' mixja fit-triq li kont mixja
Għax jiena kont tajjeb, kont inħossni kuntenta, kont inħossni maħbuba ħafna mill-poplu Malti għax jiena dejjem kont patriottika, ma ċedejt dik il-popolarità u dik l-imħabba mhux għal raġel, mhux għal Gordon imma għal Ġesu Kristu li ċaħat kollox minħabba fija u kien arwien minħabba fina fuq is-salib minn dik il-glorja tas-sema. U biss bil-passjoni ħarxa tiegħu u bid-dem tiegħu fdina u daw kollha li jemnu fih tagħhom hija s-saltna talla u daw kollha li jobduh. Imma l-mulej għalinna illi l-profeti talla li jmorru f'pajjiżhom mhumiex mill-qwa. U bħalma jiena stess ċedejt għal dik l-imħabba u l-popolarità biex nuqgħod għal dal-gwideb u l-persekuzzjoni li jgħidu fuqna. Ekku kol nitlob lil poplu Malti fisem Ġesu Kristu jara ċar meta inti mulej Ġesu għatli permezz ta' persuna li ġiet dejja li l-mulej rid juża l-popolarità tiegħek bħala ambaxxatriċi għal poplu talla, għal poplu Malti. Jien aċċettajt is-sejħa bħalma aċċetta dan ir-raġel mulej Ġesu. Meta qallu biex imur lura fil-pajjiż tiegħu fejn ma xtaqx imur. Kif qalet oħti Romina biex ixandar dak li mhuwiex popolari għal widnejn il-Maltin. Nitolbok mulej Ġesu biex il-moment li kunet ixandar. Nis ma jħarsux leħ bħala persuna. Ma jħarsux forsi kif qal Mario li jemnieħru. Ma jħarsux lej l-istatura tiegħu. Ma jħarsux lej l-fat li huwa ballerina x'żeffin. Ma jħarsux lej il-mod forsi kif jitkellem imma jħarsu lej li dak li qiegħed jitkellem huwa l-verità tal-kelma talla u dak li l-mulej irid ixandar f'dan il-pajjiż ta' Malta. Mulej Ġesu nitolbok li n-nies jieqfu jħarsu bil-lenti fizika naturali lejn il-persuna. Għax meta nħarsu lejn persuni huma minn huma hawn nies li għandhom grazzja ma' persuni u oħrajn m'għandhomx grazzja ma' l-istess persuni. Għalhekk nitlob mulej Ġesu l-grazzja fismek biex minn issa l-qudiem dak l-ajdut ta' kliem u paroli vojt, dak il-ġudizzju aħrax fuq dan ir-raġel fisem Ġesu Kristu norbtu u nitolbok mulej Ġesu li tibat l-anġli tal-mulej li jistgħu jagħmlu kollox għax inti Alla tal-impossibbli li jiftħu għajnejn l-omja spiritwali ħalli dawk il-Maltin li jaħsbu li qegħdin preparati għas-saltna u ma jkunux inti stess tuża l-Evanġelu ħaj mill-kelma tiegħek stess imxandar anke minn Pastor Gordon biex jifmu li dik hija triq li inti tridna li ngħaddu minna li hija triq id-dejqa u għalhekk għattinna li hija triq id-dejqa għax mhijiex popolari. Mhijiex popolari. Kieku kienet popolari kieku kulħadd jgħaddi minna. Għalhekk mulej Ġesu iva nitolbu grazzja speċjali mhux biex tubblessim għall-obbedjenza tiegħu. Mulej Ġesu imma biex dawk l-għajnejn omja jinfetħu. U l-istess nies li kienu jgħidu fuq ikunu l-istess nies li jibdew jaċċettaw u jifmu dak li qed jgħid fisem Ġesu Kristu. Meta konna barra minn Malta, meta konna l-Amerika jiena u Gordon, nies ma jafuħx ambaxxaturi talla, nies li huma profeti talla ma jafuħx personali għalulu the Lord tells you that you are his policeman. U meta inti tara pulizija, ħadd ma juhu pjaċir bil-pulizija bl-awtorità li jgħidlek iqa fil-karozza mur lem u mur law. Immandu l-awtorità. U għalhekk nitolbok mulej Ġesu l-grazzja li mhux jieħdu qata xin jaraw il-pulizija u jwarbu lem mulej Ġesu. Imma jaċċettaw li l-pulizija huwa mibgħut mill-awtorità li huwa qiegħed hemm biex jagħti regoli għal ġid tal-umanità mulej Ġesu. U għalhekk Lord Jesus naf li inti qed tismani x'inti dejjem tismani fis-sema mulej. Inti taf kollox missier. Inti taf kollox mulej li aħna dan ix-xogħol żgur mhux qed nagħmlu għalina nfusna għax kieku għalina nfusna żgur ma nagħmlux dal-xogħol li mhuwiex pjaċevoli meta inti tkun mibgħut u inti tkun hated għal dak li tkun qed tagħmel mulej Ġesu f'pajjiżek stess. Però inti jekk kont mulej u inti għattinna Ġesu li inti jekk nimxu warajk nimxu bħalek, jiġrinna bħalek, inti ħlif ġit ma milċ mulej Ġesu u vera kienu joboduk għal xej u saqatluk mulej Ġesu.
U għalhekk tina l-grazzja li nibqgħu mixjin sal-aħħar f'dan il-ministeru, f'dan l-Evanġelu, għati s-saħħa lil dan ir-raġel missier, saħħa sopranaturali, saħħa minnek mulej Ġesu, dik il-blowdness li għandu li miex sabiħa l-widnej ta' ċerta nies, immiva nitolbok mulej Ġesu li żida għax bħalma l-pulizija b'dik l-awtorità jgħidlu hemm miktub ejja law u tmurx lem, hekk ukoll hija sabiħ li konna boldness spiritwali mulej Ġesu. Grazzi Sinjur tal-li għallimtni il-kelma tiegħek, grazzi mulej Ġesu tal-li tajtni l-opportunità li nista' nissapportjah f'dan ix-xogħol siwi f'dan ix-xogħol mhux naturali ma xogħol sopranaturali mulej Ġesu. Ipproteġina inti u tina l-grazzja li nibqgħu mixjin sal-aħħar, għat grazzja lill Pastor Gordon ukoll li jibqa' mixi sal-aħħar f'dan ix-xogħol għax ħafna bdew u mhux ħafna spiċċaw. U għalhekk nirringrazzjak mulej Ġesu illi bħalma Pawlu ġie Malta u qal meta kien Ruma jien temmejt ix-xogħol tiegħi, issa nistenna il-premju tal-ġenna. U hekk ukoll mulej Ġesu aħna li nemmnu fil-kelma tiegħek missier li hemm il-ġenna u hemm infern, nirringrazzjak tal-li tgħinna biex nibqgħu mixjin sal-aħħar b'kull persekuzzjoni u mbagħad nafu li jistennina l-premju tal-ġenna tiegħek għax dan inti wettunna u aħna nemmnu l-kelma tiegħek. Għal dan nixtieq nitolbok illum f'isem Ġesu Kristu barkiet u iżjed barkiet u għajnuna from above biex inkomplu dan ix-xogħol tiegħek, Sinjur. Amen. Amen. U alleluja. Amen. Jina nispiċċa billi ngħid number one, grazzi lilkom il-koll, grazzi da daw kollha li jintom tajtu semkom fir-regal finanzjarju, grazzi tar-regal, tar-regali tagħkom, grazzi tal-xewqat sbieħ tagħkom. Fuq kollox nixtieq nirringrazzja lil Mulej għax mingħajru kieku aħna ħadd minna muqetaw. Ibda minni speċjalment. Il-Mulej huwa he has been very very gracious to me. Il-Mulej għamel ħafna affarijiet miegħi u jien ħajti grata lejh. U ma nista' qatt nagħmel xejn biex qatt nista' nirringrazzja biżżejjed il-Mulej dak li jagħmel miegħi. U dak li nagħmlu bil-grazzja tiegħu u nagħmlu minn qalbi. Iva, hemm challenges, hemm persekuzzjonijiet, hemm min ipalla fil-vojt, hemm min jitfall valenu, però il-Mulej għallimni, apparti nitlob għalihom u naħfirhom, il-Mulej għallimni number one nieħu ħsieb ħini ma naħlix ħini. Il-Mulej ġie għal kulħadd, imma mhux kulħadd jilqgħu. U jiena nifhem li għalkemm hawnhekk batni għal Malta u Għawdex u anke nazzjonijiet oħra fejn Alla tani l-grazzja u l-onur li jużani, però naf li mhux kulħadd. Allura, ma noħodix personali, ma noħux għalija, mux ħanoqot nikpi fuqa, mux għadnejlek li bil-fors dejjem nuħu pjaċir bija, imma tal-limt li jina l-lum nejx bil-fidi. U l-fidi hija l-vittorja tijaj fuq id-dinja jgħid il-Mulej. U l-lum jina nimxi b'rispalleja l-ura, rasi mollija, mux mħabba l-bnidem, imħabba dak li sejjaħli. U jina naf min sejjaħli, naf min dilikni, naf min azilni, u dak li Alla tani lebda bnidem u lebda demonju ma jista' jħoduli. Alleluja! Grazzi Mulej. Min Alla jtih il-grazzja jisma' l-kelma, jekk il-lejla inti qiegħed l-ewwel darba u tisma' l-kelma, ovvjament illum is-servizz differenti totalment. Dak kollu kon naf li l-mara kienet tipprepara xi ħaġa ma kollu huwa sorpriża lija u nirringrazzja lil Marti u l-aħwa li ħadmu biex namlu lejla din is-serata. Jiena għadni kif għalaqt 25? I mean 52, sorry, bil-kontra. Alleluja, nirringrazzja daw by the way, daw kollha tfal tiegħi, daw kollha tfal mill-mara l-oħra. Tini ċans ħan nitkellem jien issa. Issa. Sewa, daw it-tfal mill-mara l-oħra ġifieri l-Knisja, il-Bibja Pawlu jgħidilha l-Knisja għall-mara. Amen. Sewa. Imma nixi ngħidilkom I wake up with a smile and I'm gonna go back to bed tonight with a smile. Hallelujah. In Jesus' name. Illum jiena naf min jien fi Kristu, naf jiena min jien mingħajr Kristu. Allura il-konfidenza tiegħi hija biss fil-Mulej. Alleluja. U jekk hawn xi ħadd li Alla tetih il-grazzja li jilqa' l-istedina ta' Ġesu
il-pjaċir mhux qed tagħmlu lili, il-pjaċir qed tagħmlu lilek. Il-pjaċir qed tagħmlu lilek. Alla jinqeda b'xi ħadd dejjem. Alla bħalma ħobb ngħid jien. Meta Alla jrid ibirkek, Alla jibatlek persuna. Meta d-demonju jrid ikisrek, id-demonju jibatlek persuna. Issa jista' jkun li Alla tibatlek dal-ħmar illum. Però jekk inti ma tarafx il-messaġġ u l-messaġġier tal-mulej, inti tkun l-ikbar ħmar. Il-ħmar minnu nifsu m'għandu xejn xitik. Imma t-tabija li ġor u għadak kollu li jintannek bżon għal din il-ħajja u l-ħajja li ġej. Allura, amen, grazzi Ġesu. Għatu widen għal-kelma tal-mulej, grazzi tal-imħabba ta'kom, grazzi tal-li onorajtun il-lejla, grazzi Ġesu, u niddikjara bil-qawwa u bil-autorità apostolika kristjana li aħna sejrin il-fuq u maħni sejrin l-isfel, aħna r-ras u mux id-demp. Halleluja, xej minn dak il-għadu jiprofa jagħmel muqat ser jirnexxi fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja! Grazzi mulej, għal-baqalu xaħat ieħor? Mela, ringrazzjajt il-daw l-eżist tfal u mod speċjali nirringrazzja lil dat tifel. Hello Gustus. Amen. Brandon u lil Fabien. Grazzi ta' xogħol li jagħmlu l-kol kemm huma daw l-aħwa kollha u hemm ħafna minnkom tagħmlu ħafna xogħol u ħafna anke lilkom li intom qed issegwu bil-YouTube. Grazzi tas-support tagħkom. Anke jekk xi darba tlabtu għalija, grazzi. Jekk xi darba battuli xi ħaġa kontra, wis probabbli rċivejtu għalura. Because we do believe in return to sender. Hallelujah. Amen. In Jesus' name. God bless you. Hallelujah. Il-paċi ma'kom aħwa. Mela, ħudu daqxej paċenzja, ħadd ma jidħol. Oh, YouTube off, sorry. YouTube